Il-pass li ħa pajjiżna billi qed jagħmel it-testjar hekk imsejjaħ tal-massa fuq persuni li mhumiex juru sintomi tal-coronavirus ġie infaħar mill-Viċi President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb. Fuq l-Istazzjon Nazzjonali, is-Sinjura Xwiereb, imprenditriċi u li tmexxi diversi negozji f'Malta u barra minn Xtutna, ikkuntrastat dak li qed jiġri f'pajjiżna ma' dak li qed jiġri fil-bqija tal-Ewropa. Qalet li dan qed jgħin anke biex impjegati f'industriji diversi jidħlu lura għax-xogħol b'rashom mistrieħa. Jumej ilu ġewwa Technopark ittestjajna 100 impjegat. Avżajna l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika. Jiena mmexxi fabrika hemmhekk. Avżajna l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika, propjament bagħtu ċirkolari li min jixtieq jagħmilha din ħaġa jista' jagħmilha u għamilniha. Imkien fl-Ewropa maċċempla l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika. Tgħidilhom ejjew ittestjaw l-impjegati tiegħi mingħajr sintomi. Jiġu fi żmien ftit ġranet u inqas minn 24 siegħa wara jkollok ir-riżultat. Fl-istess programm it-tabib Martin Balzan li jmexxi l-Assoċjazzjoni Medika Maltija iddikjara li pajjiżna qiegħed isegwi lill-Ġermanja u l-Italja fl-ammont tat-testjar li qed isir fost persuni mingħajr sintomi tal-COVID-19. Mhuwiex veru li aħna biss. L-iżjed nies li huma avvanzati huma l-Ġermanja u l-Italja. Iżda Xwiereb ikkorreġiet lil Balzan u saħqet li fl-akbar ekonomija Ewropea u fost l-ikbar fid-dinja għadu mhux possibbli li jsir dak li qiegħed isir f'Malta. Hawnhekk Amerik, Dr. Balzan, aħna għandna fabbriki ġol Ġermanja wkoll, ġol Ġermanja għadek ma tistax tittestja massa ta' impjegati li huma asintomatiċi, għadhom ma waslux f'dak il-punt. Jiġifieri ejja napprezzaw fejn wasalna u meta nitkellmu b'mod kontestualizzat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.